Fabri, VAR, switchkom baqa, Inter 2, Verona 1, alla volja rajt xħat ipruvaw tivvintaw fl-aħħar. Biex min għalikom taqsu l-festi. Imma kif jgħid il-Malti, Alla, ma jħallas bin-nar ta' ħadd. U Henry il-penalti ħallih. U aħna ħsibna li ħajati penalti fuq Sanchez, by the way, għas irridu ngħidu kollox. Imma il-Mulej huwa kbir u jaf x'inhu jagħmel. Fabri, far, naffuċkom, nerġa' naffuċkom. U mnalla ma kontx flair fil-crowd biex inkun hekk kollox, għax kien kullum probabbli kont nitkekka malli kif falla l-penalti Henry, probabbli kont imur nifraħfuċ ir-referi. Imma dak huwa l-karattru tiegħi. Jiġifieri, iva, minkejja l-wirja li xorta ma tantx sodisfaċenti, kont kelli għalfejn noħroġ inkazzat illum. Jiġifieri minħabba din il-porkerija li tkompli tikkonferma l-fejjien Antonello Abela u qed titkellem iktar bħala supporter milli ta' ġurnalist ili żmien twil li tlift il-fiduċja fil-VAR. Lift il-fiduċja fil-VAR minħabba kummedji ta' din ix-xorta. Minħabba kummedji ta' din ix-xorta. U onestament għaddi ma nafx fuq ixtaħel penalti tal-Verona biex inkun għad kollox. Tal-mistija. Imma nerġa' ngħidha baqa' f'wiċċkom Fabri u l-VAR. Niġu għal-komplement tal-logħba wara dina l-ewwel parti fej kelli nisvoga l-balla li kelli fuq l-istonku. Formazzjoni li rat il-returns ta' Pavard u Lautaro u hemm numri rajnijat differenza llum. Rajnijat differenza llum b'Lautaro fil-ground kemm aħna Inter differenti. Infatti wkoll law tiskurja l-gowl tar-rebħa tal-wħeb xejn. Skużawni, kien ballum mill-isbaħ servut minn Mkhitaryan. B'xejn nfakkarkom ukoll li qegħdin b'xandira diretta, diġà qed nara x'nu kummenti li issa se nirrispondi wkoll. Biss kellna ħafna idejat, imma issa mbagħad waqafna li x'flok għalaqna l-logħba u skurjajna t-tieni gowl. Bdew jieħdu l-inizjattiva bil-mod il-Verona u għax irridu ngħidu oħra il-gowl tal-1-1 sur Fabri. Ħanerġa' ndur għalik. Dak mhux fuq Arnautovic kien minn fejn titlazzjoni. Mhix qed niskolpa li min suppost kellu jikkaverja l-ladrejt, imma dak mhux minn azzjoni ta' fawl bdiet. Jaqgħu ħanerġgħu nibdew. Għax imbagħad l-aqwa li kien hemm min akkużana fuq fis-sorti li kienu favur l-Inter. Jiġifieri imma rridu ngħidu kollox. Jiġifieri mill-bqija ifhimni kienet logħba oħra fejn komplet tikkonferma dak li għamilt naħseb ili 3 xhur li redden issa fuq għandna bżonn attakkant. Arnautovic jitlef iċ-ċansijiet, Sanchez no. Sanchez il-ftit li daħal ma nafx. Fil-fatt hekk kont sakemm inqala dak l-azzjoni hekk kont qiegħed ngħidilhom naħseb se nerġa' nagħmel xi kwarta redden li għandna bżonn attakkanti għaliex ma jistax ikun għandna bżonn t-tielet attakkant daqs il-ħobs l-aħwar. B'Arnautovic u b'Sanchez msemmorhom kien altro ke ambizzjonijiet Ewropej li qed inħaddan. Jiġifieri
Çalhanoğlu illum reġa' ddiżappuntani għalli llum kont nilgħab il-Laslani u mhux lilu. Ehm, Dumfries ta' semu, Dumfries ukoll kien fir-ritorn tal-injury. L-injury Acerbi kellu logħba tajba wkoll illum. Sommer ġob ġis-sejfs tajbin. Fil-fatt Edwin Buġet jgħid li ma nistax tifhem ta' Barella la stavojta l-azzjoni li minna suppost kellu jingħata l-penalty fuq Sanchez. Suppost biex ngħidu kollox, suppost. Imma, imma, ħanibdew wiġbuna għal-kummenti qabel ma nkomplu nelaboraw. Mela, Christian Mifsud qed jaħsibha kompletament bħali, mafja, mhux se ngħid qegħdin fil-livell ta' mafja, Christian imma hemmhekk qegħdin. Nerġa' ntenni, l-logħba tal-lum kienet konferma ċara illi jien ili u għandi għalfejn nitlif il-fiduċja fil-VAR. Qabel parti li rridu ngħidu wkoll li għall-grazzja tal-ħanin Alla Frattesi qed jaqdin it-tim flok qed igerger ma tantx qed jilgħab u torta tkurja l-gol ta' rebħa fi 93 minuta. U li kellna bżonnu għax kien kullum iktar u iktar qegħdin iffjati. Mela, iżjed kummenti, Michael Balzan diġà tkellimna fuq Arnautovic, illum l-oħra diżastru tal-Awstrijak. Jien nibqa' nerġa' nsostni r-ribuħ l-attakkant, imma Brady mhuwiex Icardi. Light Rider li qiegħda bejn Muriel u Taremi, jien personali mur għal Muriel, u qed ngħid għalfejn mur għal Muriel. Plejer fis-Serje A, plejer veloċi, illi għandna bżonn ikun plejer veloċi fuq quddiem. Kapaċi li tik dawk l-10 goals. Jiġifieri jien għalija mill-attakkanti kollha li qed jissemmew immur għal Muriel. Icardi ovvjament nafu x'ġara fl-2019 u parti minn hekk ma naħsibx li l-Galatasaray li qed Chelsea forsi jirbħu l-Ewropa League se jnaħħu l-Icardi. Biex inkunu qedna kollox. Mela Gabriel Pulicino qed jgħidilna mis-suq hawnhekk. Gabriel forsi telabora ftit il-ħsieb tiegħek ħalli nkun nistgħu nwieġbek għalfejn qed taħseb illi kien hemm xi serqa favur l-Inter, naħseb is-serqa kienet issir kontra l-Inter illum. Mela, Glenn Caruana Lautaro waħdu jiġri, Lautaro llum minkejja ritorn mill-Inter kellu logħba tajba, anzi, jibqa' jsorpris kif għal altura mhux lilu Inzaghi llum meta daħħal lil Arnautovic għaliex tajjeb ngħidu wkoll. Çalhanoğlu sparixxa, Salvatore Muscat naqbel perfettament miegħek, Salvatore. Jiena llum kont nibda l-Lażlani, Çalhanoğlu l-ġimgħa kien ma jiflaħ. Sinċerament ma nafx għalfejn bdieħ Inzaghi llum. Kont nibda Asllani Mkhitaryan Barella. Ħalla, vera li sar l-logħba żviluppat kif żviluppat, imma wieħed jippretendi li mal-Verona għandek tirba' San Siro mbagħad. Ejja ħanejdu kollox. Benji Flynn, bastoni tajjeb għal boxing, Benji Flynn elabora ftit hekk jogħġbok. Fuq din ta' bastoni, qed jenxwieħ qed jikkonferma li ta' Icardi kienet fake news, issa ħanajdu ħaġa l-aħħar kunu sinċiri, intom taħsbu li Icardi jista' jiġi lura mal-Intern meta dan jaf illi malli ħares għajnej fuq se jsib il-Marotta u l-Ferri ħajamlu għalih. Apparti l-influenza ħażina li għandu il-kurva ngħid li ma tirdux it-senono għal Icardi. Jiġifieri. Issa għall-inqas hekk spiċċajna wkoll il-kampjonat bit-titlu platoniku ta' Champions tax-xitwa kemm dan huwa titlu li fil-fema tiegħi ma joħodx jiena t-titlu li rrid huwa f'Mejju u mhux issa. Biss ukoll ifhimni li tispiċċa bi 48 punt
mhux dnub, il-problema hija li l-Juventus ħajbqu mwaħħlin magħna sal-aħħar ġurnata. U issa wkoll bis-Super Cup jekk nirħu l kollha tagħna sal-4 ta' frar il-Juventus ġejjin San Siro fl-ewwel post. Jiġifieri ma rajtx id-daqqa ta' bastoni qabel il-gowl ta' Frattesi ton qed jgħidilna Benji Flynn. Nixtieq nerġa' nara l-azzjoni, ħankun onesta x'dak il-ħin ikun hemm dan forsi għandek l-azzjoni bagħad li naqra privata. Benji, ħalli nkun nista' nerġa' naqra sew. Għalhekk onestament ma naħsibx li rajta Aldo Gatt Marotta Power nerġgħu ngħidu li naħseb l-azzjoni kienet il-kontra din darba. Volli apparentement ġej xi ġimgħa beki fuq bastoni. Issa nhar il-Ħadd imisna ġimgħa d-dieħla imisna mal-Monza s-Sibt li ġej logħba illi ħatkun iebsa wkoll. Issa rridu naraw naqra se jiġri biss suppost jidħol Buchanan il-Kanadiż l-akkwisti ġdid tal-Inter. Okay, right wing back li forsi kien hemm bżonn anki biex jibdel lill-Kolombjan imma jiena nerġa' ntenni il-bżonn li jkollna t-tielet attakkant. Jekk jista' jkun irid jitħabbar għada. Alan Mifsud, Inter korrotti ma' elabora fuq il-kumment jogħġbok. Alan, ħalli nkunu nistgħu nifhmu naqra x'għandek f'rasek. Jiena mill-bqija però ma tantx għandi xi nżid. Infakkarkom illi dan il-video minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna, jiġifieri tinsewx titlu hemm u tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn minn dak kollu li qegħdin intellaw mela jidher li l-bikja tal-avversarji qiegħda fuq bastoni. Li ħa nagħmel huwa issa nerġa' nara l-azzjoni u mbagħad fil-każ inwiġibkom fuq il-thread tal-video. Jonathan Sammut, il-klab għammi, iktar fallut naħseb il-klab il-propieta. Iktar naħseb il-propieta falluta, dik hija l-kustjoni. Fil-fatt qegħdin naraw li ma' kull plejer li qed immorru wara aħna qed insibu lill-gruntoli tal-Juventus illi qiegħed ikun warajna. Case in point ġalò. Anyway, Kate, sandwich, skejtu l-oħrajn li qed jgħidu fuq bastona ħana relazzjoni u ġibkom lura biss nerġa' ntenni l-logħba rajta Joseph fuq it-tnaqa ta' bastoni rrid nerġa' naraha sew, però ħalli nkun ċert li ħanweġeb tajjeb. Però li oskuru illi pruvaw jadduna mingħajr il-labra imma fabru il-var imma Alla kbir l-affarijiet ġew kif kellhom jiġu. Ħudu ħsieb il-kumplament tal-weekend it-tajjeb u għal min qiegħed iparla Joseph Kutajjar kumment imħassar il għaliex m'għandniex għalfejn offendu fil-personal. Se nwiġibkom dal-waqt fuq ta' bastoni, ħanerġa' nara l-azzjoni sew. Ħudu ħsieb. L-appuntament tagħna jmissu għal-għada migżon ma' Mark u ma' Joseph għal salerni tagħna Juve x'insejt ngħidilkom ukoll u Empoli Milan. Saħħiet!